Ir-raġel ta' 31 sena li joqgħod Santa Venera li tlieta wara nofsinhar ħabat waqt li kien qed isuq mutur Yamaha ma' karozza Toyota Vitz li kienet misjuqa minn mara 40 sena minħal qormi sofra ġrieħi gravi ħabret il-pulizija fi stqarrija. L-aċċident seħħ it-tlieta l-ħabta tal-5 neqsin kwart wara nofsinhar fi triq Emanuele Luigi Galizia fil-Marsa. Ir-raġel kien assistit minn tim mediku mmexxi mit-tabib tal-emerġenza Dr. Michael Spiteri fuq il-post waqt li taw lajnuna wkoll uffiċjali mid-Dipartiment tal-Protezzjoni Ċivili u uffiċjali mill-Korp tal-Pulizija. Sa dan it-tant f'aċċident separat li seħħ ukoll it-tlieta xi 3:30 ta' wara nofsinhar fi triq il-Pitkali f'Ħattart, ġuvni ta' 15-il sena ntlaqat minn karozza tat-tip Citroen C3 li kienet qed tinstaq minn mara ta' 64 sena minn Ħattart stess. Fuq il-post waslet ambulanza b'tim mediku li tal-għajnuna meħtieġa li żagħżugħ li aktar tard ġie ċertifikat ukoll bi ġrieħi gravi. L-investigazzjonijiet fuq dawn il-każijiet għadhom għaddejjin.